Il-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa il-kanonku Edward Vella. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti naħseb li ħadd ma jibda vjaġġ mingħajr ma jkun jaf fejn sejjer. U llum il-mulej qed jagħmlilna dil-mistoqsija. Inti taf fejn sejjer? Il-vjaġġ li hija l-ħajja fejn se jwaslek? Ħafna nies tant aljenaw ruhom bid-dinja li nsew fejn sejrejn jew ma jimpurtawhomx fejn sejrejn. Illejla nidħlu fis-solennità ta' tluħ il-mulej fis-sema jew l-absi li permezz tagħha Ġesu qed jurina id-destejn waħdini tagħna. Aħna imsejħin biex inkunu ma' Alla għal dejjem. Hemm fejn mar Ġesu ġurnata waħda għad iridu nkunu jew msejħin biex nkunu miegħu fil-glorja u l-imħabba tal-Missier u ta' xulxejn għal dejjem. Ejjew għalhekk eżis ħuti nitħejjew ruħna għal din l-Ewkaristija llum li fija sejrejn nimmeditaw il-kelma t'Alla. Ġesu jrid jiltaqa' magħna allura fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu. Nitħejjew billi nitolbuh jaħfrinna, iwarrab minna d-dlam. Eżis ħuti d-dlam u d-dawl ma jistgħux ikunu f'qalbna fl-istess ħin. Jew hemm id-dawl jew hemm id-dlam. Ejjew ngħidulu fiskiet, mulej warrab minn id-dlam. Jien ma rridx inkun marbut ma' dlam biex id-dawl tiegħek idawwal li ħajti. Fiskiet nitolbu maħfra. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem u tassew għandna xi nfaħru l-Alla għalkemm għamel magħna permezz ta' Ġesu, permezz tal-qawmin tiegħu, permezz tat-tluħ tiegħu fis-sema. U għalhekk ngħidu flimkien, glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini, Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli, Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li b'ferħ qaddejs inroddulek ħajr, għax Kristu ibnek bit-tluħ tiegħu fis-sema imexxina bla edha l-quddiem fit-triq tagħna lejk. U jimliena bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu għad naslu wkoll għal dik il-glorja
li fija daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien maħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispiritu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tawhom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-missier li fuqha qalilhom smajtux kont qedtilkom Ġwanni jgħammed bl-ilma imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispiritu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh mulej u dan iż-żmien li fih inse terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael u huwa ġibhom mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u iż-żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu, imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan huma u jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu b'għajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u dawn qalulhom irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċafċfu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej loli u tal-biżan sultan kbir fuq l-art kollha ngħidu Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla u għannu lis-sultan tagħna, għannu ngħidu Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu ngħidu Tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdaw lilkom għal għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. X'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qis tas-seta tiegħu fina li hemm minna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewiet. Il-fuq minn kull seta saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma. Il-fuq minn kull isem li jissemma. Mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt rijleh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Umu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej. Jien magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Alleluja, alleluja,
Alleluja. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien u wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżisħuti li l-emigrazzjoni xi ftit jew wisq affettwat lill-familji kollha tagħna, jekk mhux kollha, ħafna minnhom mod speċjali snin ilu donnu kienet moda biex ngħidlek li ħafna miż-żgħar jemigraw lejn l-Awstralja, lejn l-Amerika, lejn il-Kanada u pajjiżi oħrajn u hekk. Naħseb li taqblu miegħi li qabel ma wieħed jitlaq mod speċjali fl-Antik, forsi riċentament, meta wieħed kien jemigra ma jfissirx li mhux se jara iżjed il dak li jkun, però fl-Antik ma kienx hekk. Fl-Antik l-emigrazzjoni kienet iġġor magħha ħafna iktar, ħanejtu hekk tbatija tal-firda millum, mhux hekk. U għalhekk nistgħu nimmaġinaw meta wieħed ikun se jemigra, immaġina l-aħħar kelmiet li kien ikun sa jgħid lill-familja tiegħu jew lill-familja tiegħu sa tgħid lilu lill-eżis tiegħu, kemm kienu jkunu importanti. Kienu bħal iħallu l-aħħar impatt u xek fuq il-moħħ tal-persuni eżis tiegħu qabel ma jitlaq u min jaf meta jekk jerġa' qatt jarhom lil dawn l-eżis tiegħu. Eżis ħuti llum kif smajna fil-qari, Ġesu qed jirritorna għalant il-Missier. U għalhekk il-kelmiet li jgħid lill-Apostli tiegħu u l dawk l-iktar li kienu qrib tiegħu huma kliem importanti ħafna, importanti ħafna. Ma nafx x'inhu tajtux, pereżempju fl-ewwel qari. L-ewwel qari qed jurina l-importanza kbira tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt, li fil-fidi tagħna eżis ħuti mhijiex waħda mill-festità. Mhijiex waħda mill-festi, imma bħal fulkru, bħal fus, ħanejdu hekk ta' rota. Il-fus ta' rota ktaqilgħu, tiżżarma r-rota kollha, l-iktar kif tkun xi rota ta' karettun, mhux hekk tiżżarma kollha. Ekki il-festa tal-qawmien tal-mulej għalina hija l-fus li fuq timbena il-fidi tagħna kollha. Infatti smajna fl-ewwel qari u hekk wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li kien ħaj. Eżis ħuti il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet hija l-ġrajja prinċipali li fuqha timbena l-fidi tagħna kollha kemm hi. U minnha titlaq l-esperjenza tal-fidi tagħna. Infatti l-aħbar it-tajba u hekk li bdiet mill-Apostli li xterdu mad-dinja kollha ixandru l-aħbar it-tajba propju hemm bdiet. Il-qawmien ta' Ġesu għexu miegħu għal 40 jum, irritorna s-sema, għalilhom stennew sakemm tirċievu l-Ispiritu Santu u mbagħad jixterdu mad-dinja kollha żisħuti. Kif rajna fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jgħidilhom imorru l-Galilija, propju hemmhekk fejn kienet telqet il-missjoni pubblika tiegħu. Hemmhekk beda jippriedka Ġesu, u hemmhekk ridhom jerġgħu jiltaqgħu miegħu qabel it-tluħ tiegħu fis-sema. U x'inrawh għad li kien ilu jidrilhom 40 jum, l-Evanġelista jgħidilna xi wħud iddubitaw. Jolqotni ħafna dan, is-sinċerità tal-Apostli. Ma ninsewx l-Evanġelji huma frott il-ħidma u l-predikazzjoni tal-Apostli, ma besewx jgħidulna l-verità.
Għax iċ-ċentru mhux huma. Iċ-ċentru Ġesu, hekk għandna nkunu aħna. Meta niġu l-Knisja, la jien bħala saċerdot, ħadd minnha mhu ċ-ċentru, iċ-ċentru huwa biss ta' Ġesu, eżis ħuti. U ma beżgħux jgħidulna li ddubitaw, però żgur li wara mu speċjali x'nirċivew l-Ispiritu Santu, rebħuhom id-dubji tagħhom tal-Apostli. Infatti kollha kemm huma rċivew il-martirju għalih ta'. U jien din għalija l-iktar ħaġa li sserraħ li moħħi ħanejtek li jilqgħu minn ta' Ġesu vera hija l-ġrajja tal-ġrajjiet. Il-ġrajja l-iktar importanti fl-istorja tal-bnedmin kollha li inti li ma u l-bniedem irid ikun vera miġnun biex jagħmel dak li jagħmlu l-Apostli, xterdu mad-dinja kollha, ixandru l-aħbar it-tajba mod speċjali li Ġesu qam, laħat ħallasom, irċivew ħafna persekuzzjoni u minn awwalem u persekuzzjoni u fl-aħħar joqtluhom. Issa danna m'hemmx xiq tan-nofs jew vera esperjenzaw xi ħaġa tant straordinarji li bidlithom mill-lejl għan-nar. Jew nkella naħseb li kienu l-ikbar imġiena li qatt eżistew fl-istorja tal-bniedem, mhux hekk eżistuti. Imma jiena nemmen li ta' bilħaq l-esperjenza li kellhom ma' Ġesu wassithom biex laqqas il-mewt u l-persekuzzjonijiet ma jbeżżewhom aktar. Ġesu kien jaf li se jafda f'idejhom missjoni diffiċli ħafna. U allura tuhom l-għajnuna l-iktar importanti u qawwija li kellu x'jagħtihom. X'inhi? L-Ispiritu Santu. Ninsabu fin-novena tal-Ispiritu Santu. Dan l-Ispiritu li aħna rċivejna. Għall-Knisja ngħidu li aħna l-ġisem mistiku ta' Ġesu. Il-ġisem mistiku ta' Ġesu, u xek. Il-ġisem mingħajr ruħ x'inhu? Huwa ġisem mejjed. Hekk il-Knisja mingħajr l-Ispiritu Santu. Huwa l-Ispiritu Santu li għamilna Knisja. Eżis ħuti. U xejdilhom x'ismajna meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Samarija u satru fl-art. Ġesu jagħmel minnhom lill-Apostli xogħol tiegħu. X'inhi xi tfisser kelma xogħol? Xogħol huwa bniedem aħna norbtuh ħafna mal-qorti u x'hekk. Huwa bniedem li jkun esperjenza b'mod personali, xi ġrajja. U għalhekk jista' jaħlef li dik il-ġrajja ta' bilħaq ġrat. U dan huma l-Apostli. Għalhekk għandhom post uniku fil-ġrajja tal-fidi tagħna, għalhekk fis-slaleb tal-konsagrazzjoni imwaħħli mal-pilastri tal-Knisja tagħna jirrappreżentaw l-Apostli. Hekk kif il-binja tal-Knisja tal-ġebel tistrieħ fuq il-pilastri, hekk il-fidi tagħna. Eżis ħuti tistrieħ fuq ix-xhieda li taw l-Apostli ta' li raw bajnejhom lil Ġesu wara l-mewt tiegħu fuq is-salib u x'hekk Ġesu kien sejħilhom, marru waraj, ħexu miegħu, raw ħibati u imut fuq is-salib kollha ħarbu, twerru, però mbagħad reġgħu esperjenzawh wara l-qawm minn tiegħu. Hekk għandhom post uniku fil-ġrajja tal-fidi tagħna. Qabel jitla s-sema, Ġesu jagħtihom ordnijiet speċifiċi u importanti ħafna. Kif edna li jagħmel bniedem li jkun sa jsiefer, mhux hekk? U x'jgħidilhom? Jgħidilhom hekk ara, morru mela, għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għallmuhom iħarsu dak kollu li jordnajtilkom jien. Innu taw żewġ affarijiet importanti. L-ewwel qed jgħidilhom morru għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha. Dixxieplu minnu? Id-dixxieplu huwa dak li jibna ħajtu fuq Ġesu. Aħna kull wieħed u waħda minna. Suppost l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna bħala nsara bħala mamdejn li nibnu ħajjitna fuq Ġesu, fuq dak li għallimna hu, fuq il-persuna tiegħu. Fiċ-ċentru tal-fidi tagħna m'għandniex liġi jew regoli, m'għandna l-persuna ta' Ġesu. U msejħin biex nibnu ħajjitna fuq u eżis ħuti. Mela, u biex il-ġnus kollha jsiru dixxiepli ta' Ġesu żewġ affarijiet. Għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom dak kollu l-ord ngħidilkom jien, għalmuhom l-Evanġelju. Issa ħna eżis ħuti kollha kemm aħna m'għamdejn, hekk naħseb jiena, mhux hekk, f'isem it-Trinità. Però kemm hu importanti għalina s-smieħ tal-kelma t'Alla li ta' bilħaq inkun naf x'għandu x'jgħid li Ġesu. Ħafna drabi t-tentazzjoni anke x'għan inkun nisimgħu tinqara, nkunu smajnija qabel ngħidu iva naf għadejn u ninsew id-dettall. U kif bl-Ingliż jgħidu the devil is in the detail, hekk il-grazzja t'Alla ta' eżis ħuti fid-dettall. Meta nisma' l-kelma t'Alla jien qisu xi ħadd qed jitfali f'idejja.
ftqek ġawar żgħar, kull waħda minnhom prezzjuża, u rrid noqgħod attent li ma taqali l-abda waħda minnhom, għax il-kelma tal-li ta' bil-ħaq tiswi iktar minn ġawra, għax ġawra ngawduha f'dil ħajja biss, il-kelma tal-li titwassalna fih dan il-missier fejn mar qabilna Ġesu. Għalhekk illum eżis ħuti hemm bżonn nistaqsu lilna nfusna ta' xi fisser għalija tkun Muhammad? Kemm nemmen dan il-kman ta' Ġesu li nisma' l-kelma tiegħu imxandra mill-Knisja u ngħixha huwa ta' bil-ħaq l-aktar ħaġa importanti f'ħajti. Dal-kman ta' Ġesu li nisma' l-kelma tiegħu u ngħixha kemm hu ta' bil-ħaq l-iktar ħaġa importanti f'ħajti. Eżis ħuti, jekk Ġesu u l-kelma tiegħu mhumiex fl-ewwel post f'ħajti, mela Ġesu mhux Alla tiegħi. Men Alla tiegħi huwa dak li huwa fl-ewwel post. U Ġesu ma nistax nagħtih post ieħor ta'. Jekk nagħtih it-tieni jew it-tielet jew ir-raba' post, mela Ġesu mhu ħadd għalija, eżis ħuti. Għalhekk ejjew nitolbuh bil-qalb illum lil Ġesu. U x'hekk biex narfu li dak kollu li ta' id-dinja rridu nħalluh warajna, eżis ħuti. Huwa dak li jixtieq jagħtina Ġesu tant kemm iħobbna, dak li jixtieq jagħtina Ġesu biss jibqa' l dejjem. Mulej Ġesu, inti llum irritornajt għalant il-missier biex turina fejn hu d-destejn waħdini tagħna u biex tħejjilna post għax tridna nkunu miegħek għal dejjem. Għenna ħalli nirbħu t-tentazzjoni li naljenaw ruħna bid-dinja ta' madwarna biex inżommu dejjem ħarsitna fejk int li jint il-mulej u s-Salvatur waħdini tagħna. Amen. Kieġobkom u l-bieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li jum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika. Nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej tela fis-sema biex jibqa' dejjem magħna. Ejjew mela inresqu talbna u ngħidulu Sultan tas-sema u l-art ismana flimkien. Sultan tas-sema u l-art ismana. Mulej inti dejjem magħna sal-aħħar taż-żmien. Ixħet il-barka tiegħek fuq il-Knisja tiegħek biex il-koll flimkien nibqgħu fidili għal kelma tiegħek nitolbu Sultan tas-sema u l-art ismana. Mulej, saħħaħ ir-rieda tal-mexxejja politiċi biex bl-azzjonijiet tagħhom ikunu xhieda tal-imħabba tiegħek u jaħdmu tassew għal paċi fid-dinja nitolbu Sultan tas-sema u l-art ismana. Kun mulej ma dawk fostna li huma għaddejjin minn xi kriżi. Għamel li jsibu persuni li jgħinuhom u juruhom imħabbtek nitolbu Sultan tas-sema u l-art ismana. Mulej inti tlajt fis-sema u hemm ħejjejt post għalina l-koll. Għamel li kuljum nixxenqu għal dan il-post nitolbu Sultan tas-sema u l-art ismana. Ma qudiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra għandna ħafna nies, anzjani mod speċjali, persuni b'bżonnijiet speċjali, morda, nitolbu ħafna għalikom, eżis ħutna, nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni nobli imma diffiċli ħafna li jwettqu hekk. Nitolbu għalikom
li fil-persuni li taqdu taraw lil Ġesu. Min qalbna wkoll iż-żisħuti nitolbu għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, forsi dawk il-persuni li bħalissa għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja, u jew nafdaw f'idejn l-Om tagħna Marija it-talba personali tagħna ħadd ressaqi lil Ġesu. Ħanoqogħdu ftit fiskiet għax Ġesu iva jinteressah dik it-talba li għandek f'qalbek, kif imdawla mill-kelma tal-Alla tal-lum. Sawwaq mulej fi qlubna id-dija tad-dawl tiegħek biex nimxu bla waqfien fit-triq tal-kmandamenti tiegħek ħalli ngawduk għal dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qumli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi reħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej se noffrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema, għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjex tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, il-lowm fost l-aġeb tal-anġli, tela fl-ola tas-smewwiet bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela, mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju li l-mulej sejħilhom għal-għandu. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, aqti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut, jekk il-ħajja vjaġġ fl-Ewkaristija, il-mulej fl-ewwel parti jurina it-triq. Il-kelma talla hija l-mappa tal-ħajja, turina t-triq il-waħda l-vera. Il-kollha min hija l-esperjenza naqbdu triq żbaljata, il-mulej jurijinna li ma hi triq il-vera. Però mhux biżejjed tkun taf it-triq, il-mulej jagħtina lilu nnifsu bħala ikel u bħala xorb biex jisaħħaħna ma' din it-triq, ħankomplu mexjejn. U ma ninsewx f'din it-triq aħna nivvjaġġaw flimkien bħala familja, il-familja ta' Alla. U għalhekk iridu nħobbu lil xulxejn. Dak hu l-frott li twettaq fina l-kelma tal-Alla li mħabba ta' bejnietna. Hija waqt li ngħidu t-talba tal-missierna nifrakru li nit-talba rridu wkoll ngħixuha billi ngħixu ta' aħwa ta' xulxejn. U liet tal-missier wieħed tagħna tas-sema. Flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna nnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-eqqa u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Lienna nisem nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier,
u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej. Kemm tassew għandna x'ngħidulu grazzi lil Ġesu għall-Ewkaristija. Kieku nifhmu x'inhi l-Ewkaristija, issir żgur kif suppost tkun l-iktar mument importanti fil-ħajja tagħna. Ħanqumu bil-wieqfa u kif ninsabu fin-novena tal-Ispiritu Santu
ħanselmu lit-Trinità Qaddisa billi ngħidu glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, inti tagħtina f'idejna il-ħwejjeġ tas-sema. Għamel il-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmejn. Bi Kristu siedna. Xtieq nagħmlilkom xi avviż importanti. Nhar is-Sibt li ġej mal-Knisja kollha niċċelebraw il-festa ta' Eid il-50. U din niċċelebrawha lkoll flimkien anke bħala djoċesi, flimkien mal-Isqof propju nhar is-Sibt li ġej għal velja ta' Pentekoste li tkun hawnhekk fis-santwarju fuq it-suntier tas-santwarju u tibda fit-8:30. Kulħadd huwa anzi mhux kulħadd mistieden, inħeġġukom li tiġu tieħdu sehem biex bħala djoċesi nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu flimkien mal-Isqof u s-saċerdoti nhar is-Sibt li ġej fit-8:30 ta' filgħaxija. F'każ li jkun il-maltemp kollox isir ġewwa. Minħabba fekk mela is-Sibt ma jkunx hawn din il-qudiesa tas-6:30. Il-qudiesa tkun dik tal-velja li tibda fit-8:30. Partikolarment intom li tiġu kull nhar ta' Sibt ħudu nota ma jkunx hawn qudiesa fis-6:30 imma jkun hawn dik tal-velja fit-8:30. Appell ieħor ukoll għada minnu f'saħħtu nħeġġukom li tmorru tagħtu d-demm. Bħalissa l-isptarijiet tagħna hemm nuqqas kbir ta' demm. Nappella l dawk li forsi għadhom qatt ma ppruvaw morru l-ewwel darba. Tingiża mi xejn. Imma dik it-tingiża issalva ħajja ta' bniedem. U għalhekk dan tistgħu tagħmluh għada bejn it-8 u s-sija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. L-aħħar appell huwa li il-helpers tas-santwarju nhar is-6 ta' Ġunju qegħdin jorganizzaw barbecue ħdejn is-sala isfel taħt it-suntier biex niġbru il-fondi ħalli nkomplu nħallsu il-bini li għaddej bħalissa partikolarment dak tad-dar tal-irtiri. Min irid jakkwista xi biljett tal dan il-barbecue jista' jieħdu mill-ħanut tas-santwarju jew direttament minant il-helpers. Grazzi. Il-mulej ma'kom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Jekk tiftaħ fil-ġonna il-warda Maltija, tfakkarnu Madonna fil-lewn ta' ħaddejk, jekk titħa id-dija tal-kwika birzina, tfakkarnu ħanina fil-ħarsa ta' għajnejk. Int laxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien. U l-lejla u tmim il-ġimgħa tajjeb lilkom ilkoll.